Dal-għodu bħala Moviment Patriotti Maltin ħriġtu hemm barra fejn is-Seastar, il-vapur li qed jistenna barra mill-kosta ta' Malta, barra mill-Ibħra Maltin. X'kienet il-missjoni tagħkom għalfejn ħriġtu hemm barra biex tgħinuhom? Missjoni tagħna kienet purament biex inwasslulhom il-ikel, xorb u affarijiet ta' bżonn għall-crew bħala for a humanitarian reason. Dik l-unika missjoni li kellna li aħna ħassejna li dal-vapur inġustament ma ġiex moti ospitalità ġo pajjiżna, ħassejna dan nies kienu abbandonati hemmhekk u xi ħadd trid jagħmel xi ħaġa. U aħna għamilna il-pass li ħassejna li xi ħadd trid isir. Dan il-vapur naf li hemm kontroversja sħiħa dejjem bħalissa madwaru, intom għalfejn qegħdin tappoġġjawh? Aħna nappoġġjaw għax fil-verità dal-vapur mod jagħmel xejn differenti minn dak li l-Ewropa stess qiegħda tagħmel. Meta l-Ewropa nitkellmu fuq l-immigrazzjoni illegali, dejjem nitkellmu kif sa nikkontrollawha, kif sa waqfuha, dejjem nitkellmu fuq missjonijiet kellna l-Frontex, kellna missjonijiet oħrajn, dejjem dawn m'għamlu xejn aktar minn dawn l-affarijiet. Daw qed jippruvaw waqfu xi ħaġa li hija legali u qatt fl-ebda punt ma semma li għandhom xi ħaġa kontra minnu refuġjat ġenwin, saħna m'għandna kontra minnu refuġjat ġenwin. Ġifieri nappoġġjawhom għax naqblu mal-prinċipji tagħhom. U fil-konferenza tal-aħbarijiet semmejt li meta ħriġtu hemm barra minħabba l-kondizzjoni tal-baħar inti kellek inċident. Tirakkuntarna x'ġara eżatt dak il-ħin. L-inċident kien illi aħna pers li l-baħar kien daqsxejn imqalleb, beda jħabbat id-dajsa tagħna mal-vapur, aħna konna qed nabbu bl-idej fehim minnhom id-dajsa tagħna kienet se tinqeleb u jinspiċċajt il-baħar b'kollox. Ġi spiċċajt pratikament taffix taħt id-dajsa tagħna. Kieku għajt in-naħa l-oħra kont ninqabad bejn il-lanċa tagħna u l-bastiment. Ġi se teġġietni jar.